Illum il-ġurnata ħloqna prattikament tal-linja fuq il-baħar. U qed tkompli tissaħħaħ dik l-infrastruttura. Dan ġie ddikjarat mill-backbencher tal-Labor Alex Muscat waqt dibattitu mal-membru parlamentari tal-Partit Nazzjonalista David Agius fejn għażel li jiddeskrivi s-servizz tal-feris bħala tal-linja fuq il-baħar. Minflok ma wieġeb direttament il-punti li qajjem David Agius dwar il-problema ta' traffiku u nuqqas ta' investiment serju fit-trasport tal-massa. Fil-programm fuq Super One, David Agius insista li Malta teħtieġ pjan fit-tul għal trasport pubbliku modern u sostenibli. Dan sabiex jiġu indirizzati l-isfidi kbar li l-poplu qed isib ma' wiċċu ta' kuljum. U fakkar kif il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borch diġà indirizza din it-tema billi appella lill-Prim Ministru Robert Abela għal diskussjoni bilan li jaslu għal ftehim għal ġid tal-poplu Malti u għawċi kollu. Alex Borch, il-kap tal-oppożizzjoni, għallu lil Robert Abela, ejja nagħmlu ftehim. Ejja naqblu niffirmaw jien u int bħala żewġ kapit tal-partiti li dan huwa proġett li ħajħu over number of years u nagħmluh flimkien fis-sens li min ikunu fil-gvern ikomplih. Għaliex ma qallux iva Robert Abela u ffirmaw? Għax kien jaf li ħandu l-Ministru tal-Finanzi li ma jridix. Il-kriżi tat-traffiku hija problema li qed tolqot lil kulħadd, bil-konsegwenza qed tħalli impatt negattiv ukoll fuq il-produttività u fuq l-ekonomija ta' pajjiżna. U dan kollu minħabba nuqqas ta' investiment fit-trasport pubbliku tal-massa. Ħafna jemnu li l-gvern jinsab distakkat mir-realtà tal-poplu, tant li sa sena ilu l-MP Daniel Attard kien qal li jrid jara studju biex jemmen kemm tassew żdied it-traffiku f'pajjiżna.